Raġel ta' 55 sena mill-Imtarfa ndarab gravi wara li weġġa f'sit tal-kostruzzjoni fit-triq ta' Slampa fl-Imtarfa. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 7 tal-4 filgħodu u minn stħarriġ preliminari illi sar irriżulta li r-raġel waqa' qoli ta' madwar sular. Fuq il-post issejjaħ tim mediku b'ambulanza illi ħal ir-raġel l-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin u qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett. Raġel ta' 59 sena li joqgħod ta' Sliema ndarab ħafif wara ħabta bejn trakk u karozza fit-triq ħal Farruċ fl-Imqabba. L-inċident seħħa l-ħabta tal-11:15 tal-4 filgħodu meta karozza ta' tip Toyota Vitz misjuqa mir-raġel ħabtet ma' trakk illi kienet jinstaq minn raġel ta' 58 sena minn Ħalluqa. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lis-sewwieq tal-karozza l-Isptar Mater Dei fi aktar tard ġiet ċertifikati li ndarab ħafif. Fuq il-post kien hemm ukoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili e kif ir-raġel li kienet isuq il-karozza kellu bżonn lajnuna biex jinħareġ minnha. Għal xi ħin it-triq kellha tingħalaq miż-żewġ naħat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.